Il-Kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delia kiteb lill-Kummissarju għall-Istandards fil-Ħajja Pubblika George Hyzler biex jinvestiga jekk il-Prim Ministru Joseph Muscat kisirx il-Kodiċi tal-Etika tal-membri tal-Kamra tad-Deputati u l-Kodiċi tal-Etika għall-Ministru s-Segretarji Parlamentari meta kif ġie żvelat mill-midja Joseph Muscat siefer lejn Dubaj. Muscat baqa sal-lum qatt ma ta' rendikont jew spjegazzjoni xierqa kif ġiet imħallsa din is-safra li skont l-istess rapporti fil-midja qabżet l-20,000 euro f'biljetti għat-titjiriet biss. Stqarrija tal-Partit Nazzjonalista firmata mill-Kap tal-Partit Adrian Delia kompli tajt li l-midja żvelat kif il-ġimgħa 27 ta' Diċembru li għadda Joseph Muscat flimkien mal-familja tiegħu siefer fuq titjira first class tal-Emirates Airlines għal-btala ta' 3 ijiem lejn Dubaj u meta kien mistoqsim il-ġurnalist ta' The Times biex jagħti spjegazzjoni ta' din it-titjira li swiet eluf kbar, il-Prim Ministru wieġeb li mhux biċċa tiegħu. Aktar tard is-sit elettroniku The Shift News irrapportat kif il-biljetti għal din it-titjira inxtraw mill-Ġordan. L-istqarrija tgħid li fittra li bagħat lill-Kummissarju għall-Istandards fil-Ħajja Pubblika, il-Kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delia jagħmel referenza għal kodiċi tal-Etika u kif deputati parlamentari huma marbuta ma' dawn il-kodiċi meta jingħataw jew jaċċettaw rigali. L-istqarrija tgħid li Adrian Delia jinsab dispost li jgħin u jikkollabora mal-Kummissarju George Hyzler matul l-investigazzjoni dwar din il-btala tal-Prim Ministru. Muscat u l-familja tiegħu kienu qabdu titjira lejn Dubaj fis-27 ta' Diċembru fit-3 ta' wara nofsinhar u waslu lura Malta 3 ijiem wara fis-1:09 ta' wara nofsinhar.